Min nhar it-tnejn li ġej ser jingħata bidu għal ftuħ ta' numru ta' stabbilimenti kummerċjali. Dan ħabru il-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega illi il-Gvern ser ikun qed inaqqas il-miżuri ristrettivi iżda fl-istess waqt ma ħabbar ebda għajnuniet għan-negozji, ebda roħs fil-kontijiet tad-dawl u ebda tnaqqis fil-VAT kif kienu qed jipproponu l-MEA. Il-Prim Ministru Abela sostna li huwa kburi li żmien ta' raġun fil-waqt li sostna li salva numru ta' impjiegi mingħajr ma semma iż-żieda fil-qatt jew għamel aċċenn għal dawk il-persuni li fil-ġimgħati li ġejjin ser ikunu qed ħabtu wiċċhom ma' sensi. Fil-waqt li d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Ernst qar li l-virus għadu magħna u jista' jwassal għal konsegwenzi gravi, il-Prim Ministru insista illi bdejna triq lejn in-normalità. Il-virus għadu magħna, importantissimu illi dawk il-miżuri li aħna għadna qed nżommu fil-post jibqgħu jiġu osservati għax inkella mhux talli nkunu nistgħu mmorru l quddiem imma jkollna nieħdu pass lura. Il-virus għadu magħna għadu l-istess tal-istess saħħa għadu jista' jikkawża l-istess danni, għadu jista' joħodna l-isptar, għadu jista' joħodna l-IT u għadu jista' iwassal għall-imwiet. Illum bdejna triq lejn in-normalità ġdida. Il-pjan imħabbar f'din il-konferenza tal-aħbarijiet jindika li fi żmien 3 ġimgħat ikomplu jitneħħu aktar miżuri restrittivi sabiex sal-aħħar ta' dan ix-xahar il-maġġoranza tal-attività ekonomika tkun infetħet. Mit-tnejn li ġej ser jiftħu l-banek tal-lottu, il-garaxxijiet tal-VRT, il-ħwienet tal-ġojellerija, ħwienet tal-ħwejjeġ, taż-żraben, tal-basktijiet, tan-nuċċalijiet, tal-fjuri, tal-amara, stabbilimenti kummerċjali u anke discount stores. F'dawn il-ħwienet, il-konsumaturi u l-impjegati jridu jilbsu maskra u jinżammu id-distanzi soċjali. Fil-fatt, ser jitħalla jidħol persuna waħda biss kull 10 metri kwadri. Na fil-waqt li fil-ħwienet tal-ħwejjeġ mhux ser jitħallu jintużaw changing rooms. Ħabar ukoll li l-ajruport ser jibqa' magħluq għalkemm ser jinfetaħ l-vjaġġar bejn Għawdex u Malta b'kontroll fuq in-numri. Intant, fl-ewwel konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru wara aktar minn xahar, Robert Abela attakka lil ġurnalisti għaliex ma setax jifhem għalfejn kienu qed jistaqsu kif inhu dmir illi jagħmlu dwar suġġetti oħra. Ftit nifhem kif ġurnata sabiħa bħallum il-bidu ta' normalità ġdida għall poplu tagħna ħlif domandi fuq immigranti ma tagħmilx. Napprezza jekk id-domandi tagħkom ikunu dwar is-suġġett. Il-Prim Ministru kien mitlub jiċċara l-irwol li kellu Neville Gaffa fil-kwistjoni tal-kriżi fil-Mediterran fejn Robert Abela konferma dak li qal l-istess Gaffa jiġifieri li huwa kellu sem attiv imqabbad mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni.